Fuq medda ta' 5 snin, l-istudenti li fallew l-iskola naqsu b'aktar minn 178,000 jum ta' skola. Dan ħareġ minn pubblikazzjoni tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li l-assentejiżmu naqas b'25%. Id-Direttur tas-Servizz Nazzjonali ta' Appoġġ fl-Iskola Sandra Cortis spjegat kif dan it-tnaqqis kien riżultat ta' diversi programmi li huma ferm differenti mit-tagħlim tradizzjonali. Għamilna programm alternattiv li llum il-ġurnata baqa' għaddej nafu kemm studenti ma ntilfux b'dan il-programm matul daw is-snin, anzi llum il-ġurnata hemm ukoll l-aħħar sentej għamilna 16+, jiġifieri l-istudenti setgħu jibqgħu għaddejjin f'dan il-programm biex kemm jista' jkun huma jiġu ingaġġati fis-sistema edukattiva. Programmi oħra simili kienu l-Prince Trust u l-Achieve li wkoll kienu immirati biex kabru l-interess ta' tfal fl-edukazzjoni. Dan fil-waqt li s-sistema edukattiva issa setejn li tfal jażlu rotta edukattiva skont l-interessi tagħhom bis-sistema My Journey. Ir-riżulta li f'5 snin it-tfal li ma marru skola bla ċertifikat naqas biktar minn 26%. Dan hekk kif minn 275,000 jum dawn niżlu għal ftit aktar minn 200,000 jum. Il-ħidma li saret mill-Gvern waslet ukoll biex il-medja ta' jiem li jfallu l-istudenti jonqsu b'4 jiem għal kull tifel u tifla. Il-ħaddiema soċjali prinċipali Marja Zara spjegat kif il-ħaddiema soċjali jkunu minn tal-ewwel li jintebħu meta student ifalli bla awtorizzazzjoni. Mela aħna mbagħad nibdew il-kuntatt mal-ġenituri, mad-djar, fejn ħafna drabi jekk ma naqbduhomx ovvjament bit-telefon aħna mmorru vizza fid-dar. Ġifier aħna nsejħula surprise home visit fejn aħna mmorru niltaqgħu mal-familja u flimkien mal-familja nippruvaw naraw daqsxejn x'inhuma d-diffikultajiet li qed iżommu mill-itfal jattendu. Mbagħad noffru l-għajnuna tagħna fejn tidħol dik id-diffikultà. Mistoqsi minn One News dwar it-tnaqqis fl-assentejiżmu, il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo sostna li l-Gvern ħadem fuq il-bażi li l-istudenti ikunu kuntenti fl-iskola. Nkunu rridu li meta jiġu l-iskola, jieħdu gost jiġu l-iskola x'meta jieħdu gost jiġu l-iskola jitgħallmu. Aħna ma rridux it-tfal jiġu l-iskola biex jiġu l-iskola, irriduhom biex jimxu l qudiem jiżviluppaw u jitgħallmu. Għaliex dawk it-tfal li ma jattendux l-iskola l-effett jidher li minn kmieni jibdew jaqgħu lura. U allura aħna rridu nkomplu nagħmlu dmirna biex it-tfal jiġu l-iskola, jieħdu gost jiġu l-iskola u la jieħdu gost jiġu l-iskola, jieħdu gost mbagħad jitgħallmu.